Insellmilkom jien Jerome Caruana Ċilja nilqakom għal programm Newsdesk Analiżi Politika live fuq Radio 101. Illum l-aħħar minn 4 kandidati għall-elezzjoni li twassal għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista il-mistieden illum Adrian Deli. Adrian, insellimlek. Insellem lilek u s-semmija kollha u nirringrazzjak tal-li ġibt li lura fir-Radio 101 mhux wara nuqqas ta' 30 sena, imma kien propju kważi 30 sena ilu illi jiena kont xandar bħalek bħal sabi tal-101 li menaw nixtieq nirringrazzjahom u nannaqhom jekk nista' fuq il-radio ma tistax, imma il-memorji sbieħ anka il-fil mhux minn għax jiena kont tal-Antiknet tal-ewwel grupp li kienu daħlu konna San Juan Wentworth Court dak iż-żmien, imma anka nara il-logo u l-emblema u l-fil tal-Studio 101 jibda diġa jixel il-memori ġo moħħi isna qed ngħix il-passat imma b'mod issa aktar dirett u b'mod iktar ta' responsabilta b'direzzjoni lejn is-semija tagħna u lejn il-partitarji mhux biss tagħna imma kull min jixtieq jibda jisma' lil dan l-istazzjon, stazzjon li ħajjibda jwassal iktar minn qatt qabel messaġġ politiku b'firxa wiesa ta' semmija. U fil-fatt ħan nitkellmu dwar dan dal-waqt ukoll, ninforma wkoll is-semmija ta' dan il-programm illi bdejna ftit tard minħabba li Adrian Deli flimkien mal-kandidati l-oħrajn iltaqgħu wkoll mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, fil-fatt Adrian għadu kif ġej minn din il-laqa. Tajjeb infakkar ukoll li s-sekwenza ta' kif imtażlu l-kandidati saret bil-polza mill-Uffiċċju Informazzjoni fil-preżenza tal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll tal-kandidati infushom biex il-polza favoritna ħafna x'inti għadt li l-aħħar wieħed u aħna nixtiequ li nagħlqu bil-kbir. U allura jiddeċidu s-semmija. Dak f'idejhom issa. Jiena xogħli ħanagħmel. Naturalment il-mistoqsijiet ukoll huma approvati mill-Uffiċċju Informazzjoni. L-ewwel mistoqsija identika għall-kandidati kollha minu Adrian Delija. U kemm għandi ħin għalija di. Nispera li mhux il-programm kollu mela. Ħanajt minnu Adrian Delija bħala persuna mbagħad minnu Adrian Delija fil-politika għax inkella ovvjament programm sieħ ma jservinix. Jiena missier ta' 5 tfal, jiena avukat u miżewweġ ukoll avukata illi ħafna nies jafuha wkoll, Nikki Vella De Fremo, m'għandniex l-istess kuljum imma deret fuq it-television kemm tagħna stess kemm fuq il-mezzi tax-xandir l-oħrajn. U ili issa 25 sena nipprattika x-xogħol tiegħi. Naħdem l-iktar fis-settur kummerċjali u litiġuż, ġifieri nagħti pariri il-familji jew negozji tal-familji, strutturi, issues bejn azzjonisti u diretturi, ġifieri jiġu n-nies għandi bil-problemi tagħhom biex nippruvaw insibu rimedji kemm jista' jkun biex ma mmorrux il-qorti ma mbagħad jekk imorru l-qorti wkoll allura jien avukat tal-litiġuż il-kummerċjal. 5 tfal illi ħafna nis fid-dinja tal-lum jarawha bħala xi ħaġa insomma mhux tan-normal. Ġieli nkun qiegħed is-supermarket bit-trolli bit-tfal jaqbżu minn fuq it-trolli u minn fuq u minn taħt. U darba minnhom niftakar dan l-aneddotu ġie xi ħadd qalli isma' qalli trid nixtrilhom xi ħaġa ħasibni xi wieħed illi speċi jisni ġibartom daw ma nafsa nagħmel bihom. Ġifieri tal-5 tfal mhux ngħidha biss biex niftaħar xi tfal tiegħi imma ngħidha wkoll bi kburija li jiena familja kbira missieri wieħed minn 12 dejjem affaxxinatni, joġobni l-kunċett tal-familja tal-għaqda tas-soċjetà Maltija ta' dak kollu li għamilna verament Maltin u li fuqha s-sisien tas-soċjetà tagħna dejjem kienet mibnija u għad trid tibqa' tinbena. Qabel l-università, issa ħnibda minn qabel għax dik l-aħħar parti ta' minn inti dejjem tiddiskrivja b'dak il-mod. Kont imur San Luigi, kont involut fl-Scouts ta' San Luigi, kont abbati, kont indoq il-pjanu, kont imur il-privat. Aneddotu illi waħda mill-ewwel persuni li ntqajt magħhom kienet Louise Tedesco għax kienet titgħallem il-pjanu fl-istess post fejn kont immur jiena, konċidenza tal-ħajja, u mbagħad intqajt magħha ovvjament bħalkom fil-ħajja fuq il-mezzi tax-xandir ukoll fil-politika. Ħajja fejn bdiet u din ngħidha b'ċertu pjaċir xejdu li inti għadha kif dħalt fil-politika. Il-politika daħlet f'ħajti bħal f'ħafna nies feta żgħira. Meta niftakar sfortunatament l-avvenimenti ta' snin 80 li kienu ta' impatt pjuttost qawwi f'ħajti li nara missieri jibati għax kien jaħdem il-Public Works taħt ir-reġim ta' Mintoff, speċifikament tal-Orisant dak iż-żmien.
il-bambini tiħi l-ġenna, għax hekk imorru l-affarijiet, però bata ħafna il-papa tiegħi. U allura nara l-missieri ta' għadni 6 snin, 7 snin, dik id-dbatija li kien hemm il-vjolenza mhux biss morali manka fiżika dak iż-żmien. Mbagħad it-tieni impatt kien il-ġlieda tal-iskejjel li ħafna jiftakruha, u allura żewġ subien jien u hija, sentejn differenza, jien kelli 13 hija 11 sena, Sanna Luigi, Blazer Blue, il-ġlieda tiftakruha jew b'xejn jew xejn, inti għadek żgħar Ġerom, però aqra fuqhom dawn l-affarijiet għax it-tfal tagħna jridu jifmu li l-affarijiet ma jiġux b'xejn, illi l-prinċipji tittiġilet għalihom u li dak kollu li għandna llum mhux konċidentali. U mixin lejn l-iskola u tiġi aggredit minn marmalja minn klikka fil-ġnien tal-istazzjon ta' Birkirkara ħarġu u aħna sejrin lejn l-iskola. Imma dak kien l-episodju f'ħajti fejn jiena iddeċidejt li ma naħrabx. Imma ddeċidejt illi meta aggredit, meta attakkat jiena nieqaf. Nieqaf u niġġieled għal dak li huwa sew u mhux naħrab f'wiċċ l-avversità. Allura, episodju formattiv ħafna meta l-politika kellha effett f'ħajti. Mbagħad il-ġlieda kulħadd jiftakara tax-xogħol, tal-ġustizzja, tal-libertà, bib ma bib miegħi u minn hawn narġa' nsellimlu il-President dak iż-żmien tal-Każin tan-Nazzjonalisti ta' Birkirkara George De Battista, konna noqogħdu bib ma bib, konna ninżlu l-Każin tan-Nazzjonalisti dejjem kemm nifilħu kull meta jgħidilna il-partit tagħna, dak iż-żmien il-partit tagħna l-qreb li kien in-neighbor tiegħi, il-President tagħna tas-sezzjoni. Kont dħalt fil-sezzjoni taż-żgħażagħ ta' 17-il sena jidher li jekk mhux iżgħar kont tkellem fil-Kunsill Ġenerali, qed infittex l-speech li kont għamilt għax kont żammejtu ktibtu bl-idejn fuq l-isport kien l-intervent tiegħi. U l-ġlieda tal-libertà aħna minn Birkirkara niġru wara Fen Akademi kull fejn jgħidilna l-meetings tal-Ħadd, il-meetings tal-Ħamis, il-ġlieda kostituzzjonali biex insemmaw leħinna fiż-Żejtun u attendejna tfal, żgħażagħ, familji. Il-ġlieda triq tal-ġlieda tal-libertà. Intrebħed dik il-ġlieda u mbagħad fl-87 intrebħed il-ġlieda wkoll. Allura illi infetħu beraħ anka l-bibin tal-edukazzjoni. Il-Labor li rrid jalaqhom dak il-bibin l-ewwel bil-ġlieda kontra l-iskejl privati, u mbagħad tiftakruha wkoll in-numerus clausus, inġifieri jidħol l-università biss min ridu huma u ħadd iktar, u allura fl-87 infetħu wkoll u kien daħal l-ewwel kors tal-liġi niftakar konna 120 flok 12 li kienu bdew fi frar. Niftakar miegħi f'dik il-klassi kien hemm u nsellmilhom sħabi minn hawn, Sajmi Bużuttil innifsu, Beppe Fen Akademi, Fiorella Da Marco, t-tifla ta' Guido, u minn hawn ukoll insellmu l-memorja tiegħu, Anton Tabone, t-tifel ta' Anton Tabone ta' ġifieri grupp sħiħ, Viktor Xerri li ukoll kien fil-partit tagħna, Angelo Farrugia l-speaker, nibda niftakar il-memorja qas nieqaf, però grupp sħiħ li konna daħna l-Università f'Ottubru tal-87. Hemmhekk dħalt fil-101, il-ġlieda li rbaħna l-libertà għax-xandir ħieles, dħalt fil-101. Konna grupp kbir, Clyde Pooley, David Aġus, Simon Bużuttil innifsu, David Grishti, ta' Novella, diversi, illi Edward Demikoli, issa qiegħed Brussels ukoll, insellem minn hawn, it-tifel ta' Ċali Demikoli ħabib kbir tiegħi. Allura inti tkun iġġilied bħala żagħżugħ biex issemma anka wkoll leħen il-libertà u tifraħ illi qiegħed f'dan l-istazzjon l-ewwel wieħed radio u television ma kenniex dak iż-żmien u l-entużjażmu tagħna żgħażagħ illi issa il-ġlieda wafqet immissa rridu nxandru u rridu ingawdu dak li ġilidna lih. Kienet ġiet imbagħad l-elezzjoni tan-92, kont ukoll attiv fil-politika hemmhekk jew bqajt meta jsejjaħ lil partit għax kont assistejt fl-elezzjonijiet ta' dak iż-żmien, inkluż fit-tqassim tal-voti. Ovvjament kien għadu baqa' l-ispirtu rebell fija, u allura meta ġew biex jaraw minn ħajqassam fejn jiena kont l-ewwel wieħed l lejt idejja meta qalu li fuq iż-żejtun ma tantx sabu nies biex iqasmu, allura hemmhekk għażilt li mmur inqassam għax kien hemm anke fi żmienna il-biża' illi jitqasmu jew xi ħadd imur biex iqassam hemmhekk il-voti fuq iż-żejtun. Kull meta jgħid lill-partit jien kont hemmhekk biex ngħin. Però mbagħad ħadd il-ħajja tiegħi iżżewwiġt, kont ix-xortijat ħafna li sibt il-mara ta' ħajti, illi magħha kelli x-xort ukoll illi naqsam 5 tfal, il-5 tfal tagħna, għamilt id-ditta tiegħi legali, nimpjega ma' sħabi 42 ruħ, u jiena dawk il-ġlidiet imbagħad anke taħt gvern nazzjonalista li ġielet biex tingħata l-libertà
u l-ħajja u l-pajjiż kien ir-ritorn għan-normalità li gawdejt dik in-normalità. Ġara imbagħad illi fil-2013 kull partit imbagħad xi darba jew oħra ħajkollu jwarrab u jagħmel l-ispazju għal ħadd ieħor. Niftakar ukoll ngħid l-aħħar episodju politiku direttament fejn kont ippreżentajt jiena mistoqsijiet lil Dr. Lawrence Gonzi, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, fl-aħħar taħt it-tinda illi kien hemm kienet Pembroke niftakar u kienet esperjenza wkoll sabiħa. Però mbagħad da fit-2013 nafu li kien hemm disfatta elettorali massiċċa kbira li xi ftit jewwis kważi bejn wieħed u ieħor kollha konna qed nistennewha. Li mbagħad però 4 snin wara minkejja illi l-pajjiż tagħna mhux għaddej f'normalità minkejja l-korruzzjoni rampanti, minkejja illi fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna għaddejjin episodji wieħed wara l-ieħor kontinwi ta' allegazzjonijiet ta' korruzzjoni rampanti u strutturati u maħsuba u premeditati xorta telfa elettorali pratikament jien nikkunsidra ikbar, sfortunatament, u allura tiġi f'sitwazzjoni fejn tgħid imma jiena ħanoqotaw, jien ħanejx fil-kumdita ta' dari u nibqa' ma nagħmel xejn, jew jien ħanoħroġ, ħanqum, ħanitkellem, ħanagħti semi, ħanikkontribwixxi biex tarġa' tirritorna n-normalità f'pajjiżna u tarġa' issaltan id-demokrazija. U dan kien li ħeġġek biex inti effettivament ikkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Iva, ewlenin fost sentimenti ta' rabja oriġinarjament li ma kontx qed nistenna telfa bħal dik anzi kont qed naħseb jiena li fl-aħħar 6 xhur tant konna qed nirrankaw tibda taħseb illi hemm ċansijiet tajbin illi bniedem jirbaħ l-elezzjoni, il-partit jirbaħ l-elezzjoni, ma jekk jitlef biftit. U kont tiġa wet l-impenn tiegħi minn qabel illi jekk nitilfu xorta kont dispost, anzi jekk nitilfu biss kont dispost illi nagħti kull mandi fil-partit u fil-politika qabel l-elezzjoni għamilta din il-weda jien. Però n-numru kien ikexkxek. U allura f'dak l-istadju id-deċiżjoni tmur oltre l-parteċipazzjoni u twaslek għal punt illi inti tagħti kull ma tista'. U dik kifa waslitni biex nagħmel dik id-deċiżjoni. Adrian, inti qed titkellem dwar mod ġdid, a new way. Xi jfisser dan il-messaġġ? Xi jfisser li kull ma sar qabel u ħażin? Assolutament le, kieku kont ngħid kollox ġdid, kieku kont ngħid inbidlu l-affarijiet jew inwarbu. Inti il-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista, il-valuri tal-Partit Nazzjonalista, kulħadd jaf li huma dawk tajbin, kulħadd jaf li huma dawk illi kulħadd illi verament iħobb il-verità, iħobb il-ġustizzja, iħobb dawk li huma l-prinċipji demokristjani għandu jħaddanhom. Però mbagħad il-mod ġdid huwa l-mod kif tagħmel il-politika, mhux li tneħħi l-valuri, anzi ssaħħaħhom u tibni fuqhom. Mhux li inti l-prinċipji tiegħek tbiddilhom jew titradihom anzi tiġġieled għalihom biktar saħħa. Imma l-mod kif qed nagħmlu l-politika ma kienx qed iwassal. Mhux żewġ elezzjonijiet ġerhom. 5 minn tal-inqas, waħda wara l-oħra, fejn ma konniex qed nagħmlu avvanzi elettorali. Fejn mhux dak li huwa l-Partit Nazzjonalista kien ħażin, imma l-metodu kif kienet jaħdem il-partit biex iwassal il-messaġġ tiegħu, biex jikkonvinċi l-imħuħ biex jarġa' jirbaħ il-qlub tal-Maltin. Evidentement ma kienx qed jaħdem u ma kienx qed jaħdem għal diversi affarijiet. Issa jekk trid nespandi issa, tiġa bdejt nuri u bdejt nitkellem u bdejt noffri l-alternattivi fejn. Per eżempju, l-ewwel ma tkellim ta' xal-qalbi ħafna, tajt fl-introduzzjoni li jiena twilit fil-Radio 101, hija l-medja tagħna. Fl-għattin titkellem dwar ir-rwol tal-medja tal-Partit Nazzjonalista, u ovvjament nixtieqek tispjegalna eżatt l-idejat tiegħek dwar il-medja tal-partit, dwar dan l-istazzjon ukoll. L-ewwel pakkett ta' ħsibijiet tiegħi kien propju fuq il-medja. Kifat twilit fil-għawek kien l-ewwel li jiena bdejt nitħaddet man nies tallimt il-pjaċir u s-sodisfazzjoni li inti tikkomunika mal-poplu tiegħek u tibda tirrappreżentahom anke għax tisma' l-kummenti kif tagħmel inti. In-nies jikkomunikaw magħna, jtuk il-kummenti, il-messaġġi probabbilment anke f'dan il-programm. U inti tkun eqreb lejn in-nies għax mhux qed titkellem inti biss, imma tibda titkellem bleħen in-nies.
U allura mill-ewwel tkellimt fuq hekk. Anka għax il-medja hija l-ikbar għodda illi għandu partit biex jikkonvinċi biex eventwalment jirbaħ l-elezzjonijiet. Ħanajdlek x'mhux fil-ħsieb tiegħi, dak li hu fil-ħsieb tiegħi ktibtu. Mhux kif qed jippruvaw jallegaw jew ibeżżaw xi wħud illi meta tajt tirristruttura l-medja ħatiġijaw u tkeċċi il-ġurnalisti ta' għax jekk inti tagħmel il-ġid għal partit tiegħek anke iktar minn dak li titħallas, anka meta ma titħallas, ir-ristrutturazzjoni ma tfissirx li jien ħaniġijaw biex inkeċċi lilek, anzi jien niġijaw biex ninvesti u nagħti iktar saħħa. Semmejt l-akkademja, semmejt l-investiment, ħalli l-ġurnalisti tagħna illi jagħmlu iktar milli fil-fatt huwa d-dover tagħhom, partikolarment fi żmien tal-elezzjoni, fejn jaħdmu bla rażan, ikollhom iktar informazzjoni f'idejhom immedjata, ikollhom iktar mezzi, ikollhom iktar investiment, iktar għodot, akkademja ħajjibqgħu jitalmu continued learning anke barra minn Malta jekk hemm bżonn. U inħarġu iż-żgħar tagħna illi jiġu u jinteressom dan is-settur. Tħaddit ukoll fuq il-fatt illi kif irnexxilna naqbdu parti mill-istrutturi tagħna u minn dejn imdendelmon il-partit imbidluhom fi strutturi illi għall-inqas ma jabbux il-partit, anka il-medja tagħna ma tistax tibqa' tkun oqla, ma tistax tibqa' tkun toqla mon il-partit finanzjarjament. Mela il-medja li fit 3 snin issir viabli. U tkellimt ukoll fuq il-fatt li rridu nieħu l-ola jew l-usa udjenza possibbli. Ma nistgħux ikollna stazzjonijiet tar-radio, television, social media, gazzetti illi jippritkaw għan-nazzjonalisti biss. Jekk nagħmlu hekk, mhux talli musta niġbdu l-ħadd tal-li ħanitilfu lil dawk li baqgħu magħna. Mela rridu jkollna programmi iktar varji, irrid ikollna kontenut iktar attrajenti, irridu ma nibżawx mid-dibattitu, rridu nies fil-programmi tagħna fuq l-istazzjonijiet tagħna li jikkritikaw lilna, li jiddibattu magħna, m'għandniex għalfejn nibżaw. L-idejat tagħna huma tajbin, id-dibattiti tagħna huma b'saħħithom u l-konvinċiment tagħna ħajkun aħjar. Ejja nikkonvinċu lil Maltin, mhux lin nazzjonalisti biss. Adrian, x'inhu malik il-kwalitajiet l-iktar importanti li għandu jkollu kap tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument? L-ewwel li jkun onest u integru. Ma nistgħu qatt meta għandna pajjiż u di ħanibqa' nirrepetiha illi mhuwiex qiegħed fi stat ta' normalità minħabba il-pjaga tal-korruzzjoni illi qed tifni l-gvern, ma jista' qatt ikollok partit alternattiv illi b'xi mod u x'inhu ma jkunx ibbażat fuq jew mmexxi minn kap integru u onest. Mela l-ewwel waħda. Irid ikun deċisiv li tfisser illi fuq kull ħaġa li ħadd tiġi diskussa kemm internament kemm fil-pubbliku irid ikollu l-abbiltà li jifli, li jisma' imma mbagħad jiddeċiedi. Ma nistax inkunu mmexxija minn hawn il qudiem minn xi ħadd li jittitoba jew li jimxi fuq l-aġendi ta' ħaddieħor. Mela jisma' lil kulħadd, jiżen kollox u mbagħad jiddeċiedi. L-aġenda tal-Partit Nazzjonalista jagħmilha il-Partit Nazzjonalista. Mhux niġru wara l-aġenda jew nirreaġixxu għal tal-Labor, mhux nirreaġixxu għal ġurnalisti jew bloggers oħrajn, imma l-aġenda jagħmluha il-Partit Nazzjonalista stess. It-tielet illi jkun kap ġust. Kap ġust għada pitada jtina Prim Ministru ġust. U l-ġustizzja tfisser mhux biss fuq l-oġġetti, mhux biss fuq il-prinċipji, imma ġust man-nies, inkluż man-nies tiegħu. Jekk in-nies tiegħek ikellmuk u ma tismagħhomx, jekk in-nies tiegħek iridu jmaqdruk u ma tagħtix każhom, jekk in-nies tiegħek iridu anke jsawtuk u ma tindonax għalfejn, allura qatt ma tista' tkun ġust. Anka dawk li huma l-eqreb tiegħek. Il-problema tagħna hi illi jekk ma nirrikonoxxux dan f'min ħajkun il-mexxej prospettiv tagħna, allura l-pass il qudiem
maħniex ħanamluh. Nieqfu għal waqfa qasira ta' reklami immedjatament wara tkompli l-intervista ma' Adrian Delia. Radio 101. That's my Tessie water heater, delivering hot water exactly when I need it. Efficient, reliable, lime scale free, with a dry heating element and built to last with a 5-year guarantee. Tessie, the comfort generation. Tatara Bathrooms, where style meets luxury and where class meets creativity. Tatara Bathrooms for timeless elegance and outstanding value. Tatara Bathrooms, Rabat. tatarabathrooms.com.mt. Tal-Puzzu, pizza, pasta, grill. Triq George Borroċ Oliver il-Melliħa. Għal-pizza msajra fil-forn tal-ħadab. Għal-bookings ċempel 27544388 jew 79707755. Tal-Puzzu. Tlifti ċwievet. Illum mhux problema. Ace Service Express ta' ċwievet ta' Birkirkara fejn jagħmlulek kollox mill-ġdid. Jaqduk minn kollox, jiftħulek il-karozza u anke jsewwu jew jiddublikaw ir-remote tal-garaxx. Issa ssibuna wkoll il-fgura, 3 kantunier il fuq mill-gallerija. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq 79497936. Visit us today at Alira Plus Jumbo Store in Eclean. All outlets are open all day. Konkors Kanzunetta Indipendenza 2017. L-applikazzjonijiet u regoli jistgħu jinġabru mir-reception ta' Net Television jew online fuq www.pn.org.mt. Il-ġurnata ta' sottomissjonijiet il-4 9 ta' Awwissu sa' 7 ta' filgħaxija. Dating a Fit ma' Enzo Guzman. Music and intelligence for your life. Kull jum fuq Radio 101 mit-2 sal-ħadd bejn il-ħbieb bi Enzo fil-5 ta' filgħodu imbagħad jerġa' jxandar wara l-10 filgħaxija. Niltaqgħu hawn. Bejn il-ħbieb. Niddiskutu dak kollu li qed jiġri madwarna, l-istejjer li jinteressaw lilek. Kull jum mit-2 sal-ġimgħa fuq Net Television il-programm Net Live fis-6:15 filgħaxija. The Entertainer Singing Challenge minn Ottubru li ġej, it-tielet edizzjoni. L-applikazzjonijiet jinsabu miftuħin għal kantanti ta' bejn id-9 u 16 sena li jixtiequ jkantaw live mal-band residenti waqt l-ikbar programm tas-sitt filgħaxija The Entertainers. Hemm premijiet attrajenti jistennewk. Titlifx iċ-ċans. Ibgħat email issa fuq info@spliterilukas.net għal aktar dettalji. Qed nistennewk. Top tagħmel il-ħelu u tara lil ħaddieħor jikol bil-qalb u ħafna jgħidulek kemm ġik tajjeb u kemm hu sabiħ. Applika t-tieni edizzjoni ta' Baker's Kitchen. Ir-rebbieħ jew rebbieħa ta' Baker's Kitchen se jirbħu kors fis-settur tal-ħelu fl-Akkademja Lapid ġewwa Padova l-Italja. Biex tipparteċipa kull m'għandek tagħmelu li tidħol fil-paġna ta' Baker's Kitchen Malta fuq Facebook u segwi d-dettalji jew ċempel fuq 79091722. Gawdi mill-offerti ta' Trade Fair u tal-Part Exchange li għandhom ir-right deal ta' Bormla. Wasad biex tibdel il-fridge, cooker, washing machine, freezer jew xi appliance ieħor? Issa huwa ċans għax ir-right deal mhux talli joħdulek l-oġġett il-qadim b'xejn, imma tal-qadim jagħtuk sa 150 euro. Sewwa smajtu, jagħtuk sa 150 euro meta tibdlu ma' wieħed ġdid. Gawdi minn dawn l-offerti ġenwini tal-Part Exchange u ta' Trade Fair l-right deal ta' Bormla bes jafu jagħmlu. Right Deal Bormla fil-pjazza ħdejn il-Banko Valletta. ċemplu 21-800-638 jew 27-800-638. Right Deal Bormla. Outdoor living by the Atrium. From barbecues to furniture, we have it all. Drop in at the Atrium. Radio 101.
Inselmilkom jien Ġerom Karwana Ċile u nilqakom lura l din it-tieni parti tal-programm News Desk tal-lum analiżi politika flimkien ma' wieħed mill-4 kandidati għall-elezzjoni ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Nfakkar li id-direzzjoni talbet biex f'daw il-programmi, f'daw l-4 programmi fej kelli mistiedna lil kandidati għall-elezzjoni ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista minħabba l-ħin tal-programm u minħabba in-natura tal-programm ma neħdux telefonati u SMS. Ġbitni diġero, maċ naħseb lejk aħna qed nipprovaw inwaslu il-messaġġ illi irridu nisimgħu in-nies, irridu nkunu eqreb lejn in-nies anke fuq dal-programm kellna nagħtu l-eżempju illi it-telefonati niftħuhom beraħ għal iktar ħin biex ikunu n-nies li jagħmlu l-mistoqsijiet. U li ħankun qed nagħmel kif jafu tajjeb is-semmi ħanwassal il-feedback tiegħek ukoll lid-dirigenti ta' dan l-istazzjon. Bil-qalb kollha. U ngħid ukoll li jiena ġejt. ħankun qed nagħmel. Grazzi u ngħid ukoll li ġejt. Offrut ukoll illi ngħid x'mistoqsijiet nixtieq li jitqajmu jiena ħallejtek fil-libertà li ssaqsi l-mistoqsijiet kollha li trid int li jogħġbok int bħala ġurnalist għax jien nixtieq illi nwieġeb mhux dak li rrid nwieġeb jien, imma li tridu twieġbu jew issaqsu intom il-ġurnalisti u n-nies hemm barra. Mela ħansaqsik mistoqsija anke li qed jagħmlu s-semmija li qed jisimgħuna u tqajmet ħafna b'mod partikolari fil-ġimgħat li għaddew. Jekk inti tkun kap tal-Partit Nazzjonalista, x'tagħmel naturalment fil-limitazzjonijiet tiegħek bħala kap tal-Oppożizzjoni, x'tagħmel quddiem il-power of incumbency? Ma naħsibx illi nillimita ruħi għal fil-limitazzjoni tiegħi għax naħseb li l-kap tal-oppożizzjoni, il-kap tal-partit u l-kap tal-oppożizzjoni għandhom saħħa kbira u għandhom saħħa kbira għax wieħed mill-prinċipji tad-demokrazija illi anke f'sira nifisha tad-demokrazija inti għandek ir-rieda tal-maġġoranza imma għandek ukoll b'xi mod is-soppressjoni tal-minoranza. Però f'dal pajjiż il-Labor il-minoranzi qed jużhom bħala karta wara karta wara karta. Lill-minoranzi kollha tom dak li riedu, minix qed nippretendi lill-Labor lill-ikbar minoranza u ċoj lil dawk li ivvotaw il-Partit Nazzjonalista itihom dak li jridu, però laqqas ma naċċetta illi l-Labor jaddiromblu minn fuq il-Partit Nazzjonalista. U l-power of incumbency x'inhi? Ħalli nfehmu għal min qed jisma'. Tfisser illi jekk inti fil-gvern u tkun ġej elezzjoni u tħossok minn tixċert li ħatirbaħ għax kapaċi bir-riżultati li ksibt, tibda tfisset, tibda twennes, tibda tagħti anka lil min m'għandux dritt. Mela jekk pereżempju tkun xi ministru fuq għawdex, anka meta m'hemmx bżonn illi tidħol mal-gvern, mhux pjaċir il-5, jew 100, jew 200, imma mijiet u smajt iktar ituhom post mal-gvern li m'hemmx bżonnu. F'perjodu fejn ma tistax u misruqin mingħand il-privat. Għastajt nies jirreġistraw. Xi jfisser da? L-ewwel nies ma nistax nifhem kif dal-fenomenu tant kbir ma ntbaħniex bih qabel u provajna nwafquh qabel. Għax hemmhekk kien ikun mod opportun li inti tieħu azzjoni immedjata. Però mhux tard wisq, ejja ninvestigaw, ejja naraw jekk il-Partit Laburista fil-gvern dak iż-żmien u llum abbużax bil-liġi. Għax meta tagħmel hekk tkun tista' tikser il-liġi. Hemm dik li tissejjaħ il-kunċett tal-corrupt practices, ċoħe f'elezzjoni, bnidem ma jistax jixtri vot, ma tistax tmur fuq xi ħadd inti u qisek tirrikattaħ, tixtrih u tixtri l-vot tiegħu. Ma tistax. Għax hemm tkun ksirt il-liġi. Il-liġi kriminali. Illegali kriminalment, mhux il-liġi ċivili qed nitkellmu. Issa inti biex tagħmel din l-legalità, mhux bil-flus biss tista' tixtrih, imma tista' minflok tħallas cash, tista' tħallas in kind. Minflok ġejt fuq għatlek isma dak il-vot tiegħu intik 100 euro. Minflok 100 euro stajtajtu fridge. Xorta ħallastu b'mod differenti. Mela irridu naraw b'mod attent, b'mod studjat jimur tawdex biex nibda nintaqa' anke mal-Kunsilli Rawċin, mat-Tesserati Rawċin u mal-Rawċin kollha illi għandhom ħaġ kbir li jisemgħu, għandhom ħaġ kbir illi jaraw lil Partit Nazzjonalista
jarġa ikun fil-gvern u ħadd pjaċir nintaqa' ma' kemm niflaħ nies, mhux konsillera biss, mhux tessarati biss, imma nies fit-toroq, nies fil-każini, nies fil-bars, nies fil-festi, nies ta' kuljum fil-ħwienet tagħhom, is-self-employed, anka għawdex, illi għaddejjin dawn in-negozji żgħar tagħna minn trauma. Ġifieri industriji żgħar, SMEs, mara u raġel li jimpjegaw 6 minn nies. Il-gvern ħadilhom 5 ma jistgħux jaħdmu. Neħħewlhom ir-riżors li għandhom, ċoe ir-riżorsi magħna illi ma jistgħux jaħdmu. Dawn in-nies għandhom għaġġ li l-affarijiet isiru b'mod differenti. U hemmhekk aħna rridu naraw kif nista' dan ir-riżors nużawh. Dawn ir-riżors li huma nistana stess nużawhom u nużawhom b'mod effettiv. Adrian, x'qed tipproponi fir-realtà jekk inti tkun kap tal-Partit Nazzjonalista? Mela, fil-bidu kellna l-opportunità x'anka bdejna bl-istorja. Semmejt ta' il-medja Adrian u wkoll diġà. mbagħad semmejna diskursata. Mela l-medja hija l-odda komunikattiva tal-partit. X'inhi odda oħra li għandu bżonn il-partit? Id-dejta l-informazzjoni. Jekk inti tittirbaħ l-elezzjonijiet, inti jrid ikollok dak kollu li għandek bżonn biex tkun aġġornat fl-informazzjoni tiegħek biex tkun taf min huma dawk li inti titwassal il-messaġġ għandhom. Mela l-medja li hija l-odda biex twaslu, imma trid tkun taf lil min. Diġà ħabbart bħala it-tieni pakkett tiegħi wara tal-medja. Dak li aħna qed nipproponu għall-għażad fost l-oħrajn, illi isir jew ikompli jsir ċentru think tank imma li l-ewwel ħaġa illi jagħmel illi jiddelega jikkommissjona studju soċjoloġiku biex inkunu nafu jkollna idea aktar ċara, preċiża, xjentifika tas-soċjetà Maltija. Is-soċjetà Maltija qed tinbidel. Pass maġel ħafna, mhux kull 500 sena, jew 100 sena, jew 50 sena, jew 5 snin, qed tinbidel kuljum fid-dinja maġla tal-lum. Qabel konna nagħmlu karozza iddum 30 sena, tixtri mobile idum 5 snin. Illum kull 6 xhur l-affarijiet jinbidlu, kull 3 xhur jinbidlu. Anke d-dizzjonarju, qabel konna nixtruh u nimlew l-iskafef, konna jiġu ta' trade fair, u kont tixtri d-dizzjonarju għal ħajtek enċiklopedija. Illum il-Wikipedia jinbidel kull 5 minuti. It-tifsira tal-kliem tinbidel kull 5 minuti. Mela rridu nkunu nafu minnu il-poplu Malti b'mod aġġornat, minnu mal-votanti b'mod aġġornat. Kif dik? M'għandniex l-informazzjoni aġġornata. Mela nużaw lill-għażad biex aħna nagħmlu dan l-istudju. Naraw kif aħna dan nifmuh u ninterpretawh, imma mbagħad bl-investiment fit-teknoloġija, bis-serjetà li aħna nibqgħu naġġornaw nuħna, irridu jkollna l-iktar stampa ċara f'kull mument ta' minnu l-poplu Malti. Hekk tagħmilhom il-policies. U kif ħa tagħmilhom dawn il-policies? Ħanitħollok issa jekk ittini ċans. Anka fl-istrutturi, għandna ħafna strutturi tajbin. Jiena semmejt il-kunċett ta' mhux biss strutturi orizzontali, vertikali, skużani, imma anke orizzontali. Ġifieri għadni kif intqajt magħhom illum l-APAN, intqajt magħhom il-bieraħ, għandna l-MNPN, għandna ħanintaqa' magħhom dalwaqt taż-żgħażagħ ukoll, però dawn ma jistgħux jibqgħu biss jitħattu ma' xulxin u mal-partit. Iridu jibdew jitħattu ma' xulxin ukoll, iridu jibdew jintegraw biex nemżu l-enerġija taż-żgħażagħ ma' l-erf u l-esperjenza tal-anzjani, l-entużjażmu li hemm anke fin-nisa tagħna li jpoġġu fuq l-imwejjed tagħna mingħajr distinzjoni u nibdew nużaw ir-riżorsi tal-pajjiż biex nagħmlu l-politika mill-qiegħ il-fuq, minn isfel il-fuq. Mhux il-Partit Nazzjonalista li jaħseb li għandu dritt jigverna, imma l-Partit Nazzjonalista li għax qiegħed man-nies jaf x'inhuma l-ħtiġijiet tagħhom u timbet il-politika minn hemmhekk. Kif nistgħu aħna nibqgħu? Jiġu issues importanti u ma nkunux qed nirriflettu s-soċjetà tagħna. Kif jiġu issues importanti u nibqgħu sitting on the fence. Irridu nkunu b'mod dirett u aġġornat man-nies tagħna biex meta jiġu l-issues importanti u emnuni ġejjin issues importanti ħafna f'dawn l-4 snin. Inkunu nafu eżatt min huma n-nies u kif l-aħjar nirrappreżentawhom. Ħanajdlek fl-aħħar parti wkoll ta' din li qed nitħaddet tad-dejta, jekk ikollok din l-informazzjoni, trid imbagħad taraf tuża. Il-Partit Laburista juża b'mod kapriċċjuż għal innifsu u semmek għandu obbligu. Imma wkoll b'mod malin illi inti wkoll
dawk li huma drittijiet, dawk li huma r-rappreżentanza li inti għandek l-obbligu li tagħmel, u mbagħad ma tridx tagħmel karta biss politika għal konvenjenza politika il-ħtiġijiet ta' dawk li huma l-iktar sensittivi. Jiġifieri inti ma tistax tkun fil-gvern u tippjana li twaqqaf l-iżvilupp edukattiv, ma tistax tippjana lil 100,000 li qegħdin fuq ix-xifer tal-faqar kif qalet il-Caritas jibqgħu f'dak ix-xifer għax huwa konvenjenti għall-gvern li jżomm il-fqir fqir għax irħas li tixtri il-vot tal-fqir b'dak il-ftit li ttieħ qabel elezzjoni. Mhux hekk aħna, irridu nkunu nafu min huma n-nies, nafu min huma s-setturi tan-nies, il-ħtiġijiet tagħhom ġewwa darhom u kapaċi nirrispondu għal ħtiġijiet tagħhom. Ma jistax ikun nibqgħu ngħixu f'pajjiż illi sejjer tajjeb bħala pajjiż illi għandna l-ewwel darba għal bosta jew wara bosta snin surplus ekonomiku. Però in-nies jiftaqru iktar ġewwa djarhom. Tant li jiddependu minn dak il-ftit tal-aħħar żminijiet jew ġimgħat ta' qabel elezzjoni għax bekk il-gvern ikun jista' jiggarantixxi il-vot tagħhom. Mela rridu mhux biss inkunu qrib, imma nirreaġixxu fil-proposti tagħna għal dak li huma l-ħtiġijiet tan-nies, mhux tal-pajjiż biss. Il-Partit Nazzjonalista fil-25 sena ta' gvern għamel l-ewwel parti minnhom jiggverna tajjeb u jibqa' qrib in-nies, jikkrea l-ġid il-pajjiż u jqasmu man-nies tiegħu. U għalhekk baqa' jżid u jikber u jibqa' fil-gvern. Fl-aħħar snin sfortunatament bqajna nieħdu ħsieb il-pajjiż, imma nsejna nieħdu ħsieb in-nies. Mhux in-nies tagħna, in-nies. U dik trid tiġi irranġata. Għal-minadu kif inaqat magħna issa inti qed tisma' News Desk, analiżi politika live fuq Radio 101 flimkien miegħi Jerome Caruana Cilja, il-mistieden illum huwa Adrian Delia. Adrian, jekk tkun kap tal-Partit Nazzjonalista x'tagħmel quddiem it-transfers vendikattivi li sfortunatament għadhom jingħataw sal-ġurnata tal-lum. F'dawn l-4 ġimgħat biss illi fil-politika naħseb mhux se ngħid għajjejt għax mhux se ngħajja qatt nagħmel ġlieda biex issir il-ġustizzja u jiġi rimedjat fejn m'hemmx ġustizzja. Imma f'dawn l-4 ġimgħat diġà in-numru ta' setturi, entitajiet, korpi kif trid issejħilhom hekk, partijiet jew dipartimenti tal-gvern fejn mhux wieħed jew tnejn b'mod kapriċċjuż, imma xi minn daqqiet 8 minn 20 isir magħhom transfers vendikattivi. Meta ngħid vendikattivi, x'nifhmu biha din ġifieri. Abbażi tal-politika li ħadnu dawn in-nies jitpoġġew minn xogħol produttiv billi jeżiljawhom foqsma f'dipartimenti fejn ma jagħmlu xejn. Ħalli hemm qed issir violenza morali magħhom. Ejja ma ninsewx illi konna mdorrin fil-Labor illi għamel violenza fiżika man-nies fit-tmeninijiet. Il-violenza morali hija tal-istess gravità, jekk mhux iktar, għax ma tidirx, ma tinstemax, u allura inqas nies jindunaw biha, iktar nies imma ibatu minna, melejja naraw kull każ wieħed jekk hemm bżonn. Kif inhu għalfejn seħħ niddokumentawh u nkunu tarka ta' kull wieħed u waħda minn daw li ġew ikkalpestati. Fl-armata, wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-oħra. Fil-korp tal-pulizija, wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-ieħor. Fil-Heritage Malta, fl-Ena Malta, lista ta' setturi, dipartimenti fejn b'mod targeted, b'mod iffokat qegħdin jiġu nies ċittadini normali Maltin bħalna identifikati minħabba l-kulur politiku tagħhom, jitneħħew mill-post tagħhom, jitneżżaw mid-dinjità u jiġu umiljati anka fuq il-post tax-xogħol. Mela hija nkunu u niggarantixxu li aħna ħankunu illi mhux nisimgħuhom biss, li tisma' biss diġà tajjeb, imma li nkunu magħhom spalla ma spalla li niddefenduhom u b'mod attiv nibdew naraw illi meta ngħidu naqdu lin-nies dik ma tibqax kelma tossika, isnet ngħidu xi kelma ta' dnub, imma nibdew inwettquha mhux mill-gvern, imma mill-oppożizzjoni. Meta taqdi lil min qed ibati, meta tkun tappoġġa għal min qed isofri, hemmhekk tkun qed taqdi lin-nies. U li taqdi lin-nies hija propju l-vokazzjoni tal-politiku, mhux id-dnub tal-politiku.
Fadlina l-aħħar ftit minuti, Adrian, inti semmejt Jħseb li għadna kif bdejna. Il-ħin jaħrab fuq dan il-programm. Jaħrab. Narġaw niġu mela rridu. Però ekku, tajjeb ngħid ukoll li ħodu l-opportunità li ħajkun hawn ukoll setta intervisti oħra mal-kandidati kollha. Mela naraw kif nagħmlu fl-imiss, naraw kif nagħmlu biex niftħu mbagħad il-mezzi tagħna wkoll għall-pubbliku ħalli jkunu nistgħu isaqsu n-nies il-mistoqsijiet li jridu ħalli verament nibdew nuru li aħna qrib in-nies. Ħankun derressaq dan il-feedback kif nagħmlu. Jekk jogħġbok. Semmejt il-proposti tiegħek jekk tkun kap tal-Partit Nazzjonalista viżavi l-partit, però nixtieq nisma' il-viżjoni tiegħek għall-pajjiż. Il-viżjoni tiegħi għall-pajjiż hija l-viżjoni tiegħi tal-pajjiż li nixtieq li wuliedi jgħixu fih. It-tfal tiegħi għadhom żgħar u meta kont żgħirien, meta kont għadni ta' 17-il sena, kelli niġġieled għall-libertà u għad-demokrazija f'pajjiżi. Ma nixtieqx li wuliedi jarġgħu ikollhom jagħmlu l-istess huma. Mela l-obbligi tiegħi ta' missier mhux in konflitt mal-fatt illi jien ħajkolli nagħmel sagrifiċċju mal-familja tiegħi biex nofri s-servizzi tiegħi lill-partit għax inkun għall-inqas qed niġġieled jien. Ħalli wuliedi ma jerġgħux jiġġieldu, ħalli dal-partit l-ewwel imur lura għan-normalità. Ma jistax ngħixu f'pajjiż fejn id-demokrazija u l-ġustizzja ma jsaltnux u l-korruzzjoni issir l-ordni tal-ġurnata. Ma nistawx. Mela dik irridu nkomplu l-ġlieda li mbdiet 4 snin ilu u ma nifqu laqqas ġurnata biex naraw illi dawn l-atroċitajiet jifqu. It-tieni, irridu nkunu propożittivi anka mill-oppożizzjoni. Il-proposti li ħanamel għal-partit ħajkunu proposti li rridu naraw anka fil-gvern. Il-pajjiż li noħlom huwa l-pajjiż fejn it-tfal tagħna ikollhom edukazzjoni aħjar, ikollhom fejn jimirħu iktar, ikun pajjiż iktar nadif. Meta ngħid nadif mhux qed infisser illi l-indafa fit-toroq ta', imma qed infisser l-indafa ta' fejn joħorġu, l-indafa ta' fejn jieħdu jixorbu l-arja. Qed infisser illi r-riżorsi tagħna inkluż l-ilma nibdew naħsbu għalihom millum. Ifisser l-iżvilupp ta' pajjiżna ma nibqgħux nużawh u nippjanawh sena wara sena jew 5 snin wara 5 snin għal konvenjenza politika, imma nippjanawh 50 sena bil-qudiem ħalli verament ma nħallux il-politika avvantaġġ tal-partiti. Noħlom f'pajjiż fejn it-tolleranza tkun verament mhux ippritkata imma titwettaq, fejn iċ-ċittadin ma jkollux bil-fors imur għand il-Ministru tiegħu, din minn għalina kienet xi ħaġa tal-passat biex imur u jkun jista' jinqeda fl-isptarijiet fid-dipartimenti, pajjiż fej verament iċ-ċittadin mhux jiġi l-ewwel imma jkun l-ewwel. Dak huwa l-pajjiż li noħlom jiena. L-aħħar mistoqsija, il-messaġġ tiegħek lis-semmija ta' dan il-programm iżda b'mod partikolari lit-tesserati u l-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed qed nirrepetih kull meta timmur ġol-każini nagħmel il-preżentazzjonijiet tiegħi u jiena nsejħilhom Q&As, question and answer, għax jiena ma tantx inħobb nitkellem u nipritka jien, nitkellem inħobb fir-realtà, nibħritka ma tantx inħobb, imma nixtieq li nwieġeb il-mistoqsijiet kollha li jsaqsu in-nies tagħna, t-tesserati tagħna. L-ewwel messaġġ. Jiena kien hawn min qal li l-partit iddistakka ruħu mill-kunsilliera, jiena ma naqbilx. Jiena ngħid li l-partit huwa l-kunsilliera, huwa t-tesserati u rridu naċċertaw li dan isseħħ verament. Mela dak l-ewwel messaġġ. It-tieni messaġġ. Jiena mhux se nsaqsi l-ħadd ma saqsejt il-ħadd biex jivvota lija. Jiena ħansaqsi lit-tesserati tagħna, ħansaqsi lill-kunsillieri tagħna biex jivvotaw għall-aqwa ġid tal-Partit Nazzjonalista għax verament jixraq lil pajjiż tagħna għal darb'oħra jirbaħ mhux bid-dritt imma b'umiltà l-abbiltà li jirrappreżenta il-poplu Malti Wawċi bħala l-gvern alternattiv 4 snin oħra. Grazzi ħafna lil Adrian Delija wkoll ta' din l-intervista. Infakkarkom illi wieħed ikun jista' jsegwi l-intervisti kollha li saru matul din il-ġimgħa kemm fuq netnews.com.mt kif ukoll fuq YouTube. Dak kollox għallum jien Ġerom Karwana Ċilja insellmilkom. Il-lejla tajba.